Merħba għal programm News.mt fuq fom kulħadd ta' dal-folla kbira li kien hemm għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' jum il-ħaddiem. Folla illi nġabret biħġara sabiex issegwi d-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Diskors li ispira ħafna, diskors li ser insegwu flimkien mal-atmosfera. Il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin, Joseph Muscat! Kolla flimkien! We go hide away in daylight. Il-poplu! We go undercover without the sun. Got a secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do anything. We could be heroes. We could be heroes. Me and you. We could be heroes. We could be heroes. Me and you. Tal-Maltin u l-Awċin, Joseph Muscat! Grazzi Maltin u Awċin. Merħba qudiem id-dar tagħkom, id-dar tal-Maltin u l-Awċin kollha kemm huma. Il-weġat ħbib tiegħi inmissuhom bidejna. Il-weġat insolvuhom b'xogħolna. Fil-waqt li nafu li qatt ma kien hawn xogħol daqskemm għamilna u daqskemm ġibna llum, nafu li għataw minnu bla xogħol. Nafu li għataw minnu qiegħed paga baxxa wisq. Nafu li għataw minnu fil-faqar u dik hija s-saħħa li għandna li għas-sentejn li ġejjin dawn il-problemi insolvuhom ukoll. Għanna bidla li qed isseħħ. Malta li qed tinbidel. Iżda, ħbieb tiegħi tagħmlux l-iżball, ma nagħmlux l-iżball li naħsbu li l-progress huwa inevitabbli. Li l-affarijiet isiru waħedhom. Ħbieb tiegħi ta' qabilna ħallewlna dar li minn barra ma kienx tidher ħażin. Iżda minn ġewwa kienet imkissra, kienet xi ħaġa illi ma stajniex inkomplu ngħixu fija. Il-poplu irid lil dan il-gvern item xogħlu biex imbagħad jerġa' jiġi sentejn oħra quddiem il-poplu biex jerġa' jakkwista il-fiduċja biex nerġgħu inkomplu immexxu lil dan il-pajjiż illi jien u sħabi kollha għandna enerġija, għandna ħeġġa illi fis-sentejn li ġejjin dak kollu li għamilna nirdupjaw, nagħmlu aktar xogħol, impattu għall-iżbalji li għamilna u ntejbu fuq it-tajjeb kbir illi għamilna għax għandna lilkom magħna, għax għandna l-poplu magħna, għaliex il-poplu qed juri fejn iħabbat il-polz tiegħu. Nirringrazzjakom ta' din is-saħħa li qed tittuna. Nirringrazzjakom
tal-li intom ħaġa waħda magħna. Bejn moviment u pajjiż li jrid aħjar u nies li huma bitter lejn dak illi kapaċi jagħmel dal-pajjiż. Hija għażla ċara bejn il-pożittiv u n-negattiv. Hija għażla ċara bejn is-serenità tagħna illi nafu it-tajjeb li għamilna ma nafu wkoll l-iżbalji u l-isterizmu ta' ħaddieħor li l-ewwel kisser id-dar u issa jrid iċwievet lura. Diġà għandna l-inqas numru ta' nies qiegħda fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Kollha kemm intom mill-iżgħar wieħed sal-ixjaħ wieħed li hawnhekk. Dan huwa jum storiku. Qatt fl-istorja ta' din ir-Repubblika, qatt fl-istorja ta' dan il-pajjiż ma kellna tant xogħol li għandna tant ftit nies qiegħda. Ifisser minn dawn l-investimenti biss għalikom, għal uliedkom 500 post ta' xogħol ġdid għal Maltin u għall Lawċin. Regolamenti li ħajtlu fis-seħħ minn għada filgħodu stess li mhux se joħorġu aktar kuntratti tal-gvern ta' anqas minn sena għax ma jistax ikun li l-ħaddiema li jkunu mal-kuntrattur jagħmlu 3 xhur jaħdmu ma' kumpanija, 3 xhur ma' kumpanija oħra, imma ħanejdulhom trid tkun mill-inqas sena mal-istess employer. Minn għada filgħodu stess kuntrattur li jkollu ftehim kollettiv, jiġifieri li jkollu union li qed tirrappreżenta lil ħaddiema, kontrattur li jimpjega miegħu persuni b'diżabilità se jkollu aktar punti u aktar ċans illi jieħu x-xogħol tal-gvern. Mhux ħanħallu l-abbużi fuq il-ħaddiem iż-żgħir jibqgħu għaddejjin u nibqgħu kull 6 xhur naraw ir-regoli għax il-ħaddiem huwa f'qalbna, il-ħaddiem huwa ħaġa waħda magħna, il-ħaddiem huwa l-għana li aħna ngħixu. Il-ħaddiema tal-Air Malta ħanaħdmu bis-saħħa kollha tagħna biex insalvaw l-Air Malta, biex nagħtuha il-futur li xraqilha lill-Air Malta. Llum nista' ngħidilkom minn hawn li l-għan tiegħi, l-għan ta' dan il-gvern huwa illi fil-waqt li writna qatt illi kien tiela lejn 8,000 u 10,000 ruħ. Iva, f'dawn is-sentejn ħajirnexxielna il-qatt inniżluh taħt l-4,000 persuna wkoll. Dan huwa l-uniku moviment f'dan il-pajjiż li għandu viżjoni u pjan. Nammetti, mhux kulħadd jaqbel ma' kollox. Nammetti, nagħmlu żbalji. Nifhem illi ħafna minnkom jistennew aħjar minn għandna. U jien qiegħed hawnhekk biex ngħidilkom li l-ewwel wieħed nitabba bir-responsabbiltà u l-iżbalji ta' kulħadd għax jien il-persuna responsabbli fl-aħħar mill-aħħar. Jien il-persuna illi qiegħed hawnhekk b'responsabbiltà illi ġejt qudiemkom 3 snin ilu ngħidilkom illi ħanibdluh dal-pajjiż, li għedtilkom ħanraħsu l-kontijiet, ħanagħtu child care b'xejn, ħannaqsu l-qatt, ħanżidu x-xogħol. U jien gburi dawn l-affarijiet kollha qed iwettquhom. Iżda kif jien gburi illi dawn l-affarijiet kollha qed iwettquhom jien ukoll responsabbli ta' fejn inqasnikom. Jien ukoll responsabbli ta' fejn ma konniex għall-altezza ta' dak illi jistenna minna il-poplu. Imma nista' ngħidilkom minn hawn illi jien u sħabi kollha għandna enerġija, għandna ħeġġa illi fis-sentejn li ġejjin dak kollu li għamilna nirdupjaw, nagħmlu aktar xogħol,
impattu għall-iżbalji li għamilna untejbu fuq it-tajjeb kbir illi għamilna għax għandna lilkom magħna, għax għandna l-poplu magħna, għaliex il-poplu qed juri fejn iħabbat il-pols tiegħu. Nirringrazzjakom ta' din is-saħħa li qed tittuna, nirringrazzjakom tal-li intom ħaġa waħda magħna. U għalhekk ta' kuljum nitlob saħħa kbira fil-binjiet kollha fejn naħdmu. F'dan il-bini li hawn qudiemkom li minnu irridu naraw illi nifmu it-tajjeb tagħna u n-nuqqasijiet tagħna. Ħbib tiegħi, il-bidla ma ssirx waħedha. Malta qed tinbidel, iżda l-progress mhuwiex inevitabbli. Il-bidla tieqaf jekk ma nagħtux kuljum is-saħħa tagħna. U għalhekk l-appell tiegħi li tkomplu tingħaqdu magħna. Din mhijiex kwistjoni ta' kif nistgħu naslu sa sentejn li ġejjin billi nibqgħu nagħmlu l-istess affarijiet. Imma kif għas-sentejn li ġejjin nistgħu nagħmlu aħjar milli għamilna. U hemm għażla ċara. Hemm għażla ċara bejn moviment u pajjiż li jrid aħjar u nies li huma bitter lejn dak illi kapaċi jagħmel dal-pajjiż. Hija għażla ċara bejn il-pożittiv u n-negattiv. Hija għażla ċara bejn is-serenità tagħna illi nafu it-tajjeb li għamilna ma nafu wkoll l-iżbalji u l-isteriżmu ta' ħaddieħor li l-ewwel kisser id-dar u issa jrid iċwievet lura. Id-differenza bejn min għandu pjan u min m'għandu l-ebda idea. Id-differenza bejn min għandu viżjoni u min huwa bla ebda pjan. Ġifieri issa ħankomplu noħolqu l-ġid u nqasmuh u mhux nagħmlu bħal ta' qabilna li l-ftit ġid li kienu joħolqu kienu jħallu ħal ftit nies. Għażla bejn min jiġġieled il-prekarjat u min ħolqu l-prekarjat. Għażla bejn min jwettaq u min kellu ċans li jwettaq u falla. Għażla bejn min huwa onest illi jaħdem b'onestà u anka fl-iżbalji ikollu l-onestà li jammetti u min huwa disonest biżżejjed li jgħid li qatt ma jagħmel żball. Għażla bejn it-tkabbir ekonomiku u l-bailout. U għalhekk ħbieb tiegħi jien illum nixtieq ngħidilkom kelma waħda. Grazzi. Grazzi illi ġejtu. Grazzi illi tajtu dan is-sinjal. Imlejtuna b'saħħa u kuraġġ li ma bħalu. Imlejtuna b'determinazzjoni kbira. U għedkom minn hawn li ħanaħdmu kuljum dejjem aktar u kuljum il-bidla qiegħda fina u kuljum inkomplu naħdmu bil-ħeġġa tagħkom u nuru li verament Malta qed tinbidel. Nirringrazzjakom. Ser nieħu l-opportunità biex inħeġġiġkom titħlu fi newsportal1.com.mt speċjalment jekk għadkom ma żortuwiex. U jekk diġà żortu nħeġġiġkom terġgħu iżuru għaliex bil-garanzija li jkun hemm aħbarijiet ġodda għandna tim dedikat ta' ġurnalisti illi qegħdin jaħdmu f'kull ħin tal-ġurnata sabiex l-aħbar taslilkom mal-ewwel. Kunu intkom ukoll il-protagonisti billi tibatulna l-istejjer tagħkom. Nfakkarkom dejjem li għandna channel fuq YouTube u kol paġna Facebook kontinwament aġġornati. Grazzi li għal darboħra segwejtu news.mt ser jsegwi l-aħbarijiet.